Graziella De Bono ta' 45 sena nżammet arrestata wara li wieġbet mhux ħatja għal akkużi ta' ksur ta' ordnijiet mill-qorti. Fil-qorti nstema kif l-akkużata kellha ordnijiet minn żewġ maġistrati sabiex tiffirma f'żewġ bailbooks, iżda hija kienet ilha ma tagħmel dan minn Jannar ta' din is-sena. Nstema wkoll li hija kellha indirizz il-Gargur, iżda ma kienx infurmat lill-Pulizija b'dan minkejja li ġiet ordnata bil-qorti biex tagħmel hekk. Fil-qorti ntqal li fis-16 ta' Deċembru il-Pulizija daħlet il-informazzjoni li l-imputata kienet f'ħanut li jaqtaxxar fil-Fgura u għalhekk il-Pulizija marret fuq il-post u arrestata. Id-difiża tal-imputata ma talbitx l-ħelsin mill-arrest u għalhekk inżammet taħt arrest. Amir Bahadur Hassan Lu ta' 35 sena mill-Iran ingħata sentenza ta' 6 xhur priġunerija wara li ammetta li prova jidħol f'pajjiżna b'passaport fals. Il-prosekuzzjoni spjegat kif meta wasal fl-ajruport ta' Malta uffiċjali fl-ajruport innutaw li d-dokument tal-imputat der suspettus u wara li d-dokument ġie eżaminat, irriżulta li dan kien wieħed fals. Ġie spjegat ukoll li l-imputat ikkoopera kompletament mal-pulizija, tant li spjega minn fejn ġab il-passaport fals u għalhekk il-prosekuzzjoni qablet mad-difiża li l-qorti għandha tagħti sentenza minima u ġie kkundannat 6 xhur priġunerija effettivi. Dylan De Giorgio ta' 29 sena ingħata sentenza ta' 18-il xahar ħabs wara li ammetta l-akkużi ta' serq li jgħix ħajja taqas u li huwa reċediv. Fil-qorti nstema kif il-pulizija rċeviet diversi rapporti ta' serq u minn kameras ta' sigurtà identifikaw lil De Giorgio. Huwa ġie identifikat permezz ta' tpinġija fuq wiċċu u bil-mod ta' kif jippreżenta ruħu. Fil-qorti l-imputat der li jinstab fi stat ħażin ħafna, tant li l-maġistrat staqsih jekk jafx li ġurnata hi u f'liema xahar ninsabu fih. Instema wkoll li huwa ma jaħdimx u li jgħix barra. Il-prosekuzzjoni stqarret li huwa għandu problema serja ta' droga, tant li meta ġie interrogat il-pulizija kellha tieħu diversi pawżi sabiex l-imputat jiġi ftiegħu. Għalhekk saret it-talba biex De Giorgio jieħu l-kura li għandu bżonn brabta mal-problema ta' droga mill-aktar fis possibbli. Il-qorti kkundannat lill-imputat għal 18-il xahar ħabs effettivi. Mahmoud Mustafa Muhammed Al-Dabah ta' 26 sena mill-Libja nżamm taħt arrest wara li ġimix li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqhom il-qorti. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-pulizija kienet għaddejja bronda f'Paċevil meta lemħet lill-imputat li kienu jafu kif jidher minħabba li dan jiffirma fl-assa. Intqal li kif lemaħ lill-pulizija l-imputat daħal jistaħba fl-istabbiliment fejn kien qiegħed, iżda xorta waħda nstab. Intqal ukoll li din hija t-tieni darba din is-sena li ġie mixli bi ksur ta' kundizzjonijiet tal-qorti. Dan brabta ma' każ li jmur lura sena fejn huwa kien mixli li wara li ħabad bil-karozza attakka l-mara u raġel li kienu qed isuqu l-karozza l-oħra. Id-difiża ma talbitx għal ħelsin mill-arrest u għalhekk huwa baqa' jinżamm arrestat.